Mill-2021 sal-lum mindu inbidlet il-liġi relatata mal-kirjiet ta' qabel l-1995 l-Awtorità tad-Djar diġà għenet 2141 persuna biex setgħu jibqgħu jgħixu fir-residenza tagħhom mingħajr ma jesperjenzaw xi żieda fil-piż finanzjarja. Taħt l-iskema ġdida li fl-2021 kien bdiet b'400 familja li bbenefikaw, illum qed jintlaħqu mal-1500 familja li qed igawdu mill-għajnuna. F'konferenza oħra tal-aħbarijiet mis-sensiela pajjiż ta' kwalità, il-Ministru l-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigue Galdes semma kif l-emendi fil-liġi tal-kera qed jagħtu il-frott bil-Gvern jindirizza din l-isfida li kienet qiegħda tolqot numru sostanzjali ta' inkwilini b'kera antika u għal diversi snin tħallit taħt it-tapit. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Matthew Zerafa semma kif sal-aħħar ta' dan ix-xahar f'din is-sena biss se jkunu nħarġu ftit inqas minn 7 miljun euro f'tali għajnuniet. Minn barra hekk bl-għajnuna legali bl-ħlas li qiegħda toffri l-istess inkwilini, fl-2023 l-Awtorità offrit ma' 700 l-ewwel appuntament mal-avukati li mbagħad jibqgħu jassistu lill-klijenti tul il-kors ġudizzjarju kollu. Din is-sena l-ammont diġà tela għal 584 l-ewwel appuntament. Permezz ta' din l-għajnuna qegħdin naraw li l-familji li jgħixu f'dawn il-kirjiet jibqgħu ma jħallsux iktar minn 25% ta' dħul tagħhom f'każijiet fejn għandek pensjonanti li mill-profil qegħdin naraw li ħafna minnhom huma pensjonanti miż-żewġin jew romol. Iż-żieda kollha minn dak mill-kirja li ġiet issetjata mill-qorti tassorbija kollha kemm l-awtorità sa massimu ta' 10,000. Il-Ministru Galdes qal li b'din id-deċiżjoni ta' 4 snin ilu ġie żgurat li dawk l-inkwilini li ma jlaħqux ma' żidiet fil-kirjiet ma jispiċċawx barra residenzi li twildu fihom u kabbru il-familji tagħhom. U waqt li l-Gvern għen il-dawn il-familji biex jibqgħu jgħixu f'residenzi, is-sidien ukoll bdew jirċievu dak li kien dovut lilhom skont id-deċiżjoni tal-Bord tal-Kera u bekk instab bilanċ bejn drittijiet tas-sidien u drittijiet tal-inkwilini. Il-Ministru semma kif ħadd ieħor ħalla